Argument bejn mill-inqas 4 persuni fiċ-ċentru tad-detox fl-Isptar San Luqa wassal biex persuna ġiet arrestata iżda nħelset xi ħin wara. Fl-argument weġġet ukoll persuna oħra li allegati laqalet daqqa ta' pon. Bl-ewwel rapporti jindikaw li wħud mill-akkużati kienu armati b'xi xfafar. Fil-post intbagħtet preżenza qawwija ta' pulizija tar-Rapid Intervention Unit kif ukoll mid-distrett. Minkejja dan jirriżulta li dawk arrestati inħelsu fuq il-post bil-każ jgħaddi fidejn il-Pulizija tad-Distrett tal-Ħamrun li qed ikomplu bl-investigazzjonijiet. Uffiċjali tal-Pulizija u membri mill-Forzi Armati ta' Malta ġew imsejħa fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta bitfittxija għal xi persuna jew persuni wara li ntlemaħ drone jittajjar fiż-żona tal-ajruport u li tellef bdot waqt inżul ta' titjira. Kienu l-kontrolluri tal-ajru li ħadu deċiżjoni sabiex tingħalaq temporanjament korsija tal-mitjar. Għaldaqstant tal-madwar nofsija l-ajruplani bdew jitilgħu jinżlu min-naħa tal-imqabba bil-għan li jevitaw id-direzzjoni opposta. Filwaqt li l-ebda titjira ma ġiet ikkanċellata, il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet. Pulizija u membri tal-Protezzjoni Ċivili ssejħu fit-triq in-nofsinhar fil-Belt Valletta wara li trakk tal-iskart kien involut f'inċident li seħħ f'kantuniera mal-istess triq. Net News huwa informati li t-trakk tal-iskart marrulu l-brejkijiet u spiċċa baqa' nieżel l-isfel lejn it-taraġġ. Il-każ seħħ l-ħabta tas-6 ta' filgħodu. Il-Pulizija kkonfermat dan l-inċident filwaqt li qed tinvestiga.